tirrifletti s-soċjetà li titkellem. Mela jekk il-lingwa hija sessista, ifisser li s-soċjetà hija jew tal-anqas kienet sessista. Il-problema li nara hija li fil-waqt li s-soċjetà qed tinbidel brata maċla ħafna, l-istrutturi tal-lingwa jinbidlu aktar bil-mod. U allura bidla fis-soċjetà ħaffitu żmien biex tkun riflessa fil-lingwa. Għax hawn mhux qed nitkellmu sempliċement sostituzzjoni ta' kelma b'oħra. Hemm komplikazzjonijiet oħra kemm fl-istruttura tal-lingwa kif ukoll fir-riperkussjonijiet soċjali li ġib magħha din il-bidla. Kull bidla taħsadna imma jekk tassew nemmnu fiha u neħtieġuha u jekk hija lingwistikament possibbli m'għandniex nibqgħu nirreżistuha. Illum anke jekk ma qbilniex fuq kollox, tal-anqas bdejna niddiskutu b'mod organizzat. Jalla dak li bdejna llum ma jaqafx hawn, imma jkun il-bidu ta' aktar diskussjonijiet li jistgħu jħallu frott. L-intenzjoni hija li dawn il-preżentazzjonijiet kif qalilkom Mario ikunu pubblikati biex jservu ta' bażi għal aktar diskussjonijiet u riċerka. Nagħlaq billi nirringrazzja lill-Sinjorina Angela Kallus li kienet miegħi mill-bidunet meta ħriġna b'idea tas-seminar, lill-Kunsill tal-Akkademja kemm dan il-Kunsill kif ukoll il-Kunsill ta' qabel li appoġġjaw mill-ewwel l-idea ta' dan is-seminar u lis-sottokumitat li ħadem biex norganizzaw dan is-seminar lil Rita, lil Phyllis, lil Sergio, lil Kleze Rafa, lil Joe li jkun diġà qallek iva qabel titolbu l-għajnuna. L-Sur Mark Vella fisem id-Direttorat Ġenerali tat Traduzzjoni, rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta li ġentilment offrilna dan il-post. L-Sinjura Susan Malvin u l-Sur Joe Dimmek li tagħna l-opportunità nitkellmu dwar dan is-seminar fuq il-PBS. Lill-kelliema kollha li aċċettaw li jipparteċipaw mill-ewwel qalu li iva, kollaboraw, ħadu paċenzja bija kull meta tlabthom xi ħaġa, tajthom skadenzi u dejjaqthom l-emails li battilhom, nikkollaboraw mill-ewwel. Ma fuq kollox grazzi lilkom li minn fuq qattu dar illum ġejdu hawnhekk, smajtu dawn il-preżentazzjonijiet u pparteċipajtu fihom ukoll.